Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Għaluli biex nintroduċi lil nnifsi, għal min ma jafnix jiena Father Paul Fenek, missjonarju tal-ħniena, llum il-ġurnata qiegħed President ta' Organizmu Internazzjonali ta' Servizz għas-Sistema ta' ċelloli parrokjali ta' evangelizzazzjoni imxerda madwar id-dinja fil-Knisja Kattolika. Allura nkun spiss Milan fejn għandna s-sede tagħna u niġri madwar id-dinja. Nittama li xi darba jkolli iċ-ċans anke niltaqa' ma' dawk li qegħdin isegwu madwar id-dinja permezz tal-internet bħalissa. Ħuti ejjew narfu ħtijietna, ħan niċċelebraw kif jixraq il-Mistera Qaddisa. Iben Alla illi twelidt minn xebba u sirt ħuna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iben il-bniedem illi taf u tader in-natura dajfa tagħna il-bnedmin Kristu ħniena. Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier illi jissalva lil ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Llum is-Sibt m'hemmx qaddis partikolari għalhekk qed noffri din il-qudiesa fġieħ il-Verġini Marija u qed noffri din il-qudiesa għal bżonnijiet tal-dawk kollha li qegħdin isegwu mid-djar tagħhom jew mill-postijiet ta' residenza tagħhom, speċjalment morda u anke il-daw li hawn preżenti fostna. Tekniċi, Jacob, Arnej, u dawk li ma jidrux u l-familji kollha tagħkom. Isma'na u Alla Salvatur tagħna biex aħna nġeddu bil-ferħ it-tifkira tal-Verġini Marija nitalmu minna inħobbuk b'qalbna kollha b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Ħuti, jekk fema safja u sew jekk le, basta jixxandar Kristu. U b'dan jien nifraħ, iva, u nibqa' nifraħ. Għax naf li dan bit-talb tagħkom u bl-għajnuna tal-Ispirtu ta' Ġesu Kristu għad jisfali għas-salvazzjoni tiegħi. Jiena għadni nittama u nistenna bil-ħerqa li ma jkolli xejn minix nistħi, anzi, għandi l-fiduċja li kif dejjem hekk sissa Kristu jkun imsebbaħ fil-ġisem tiegħi, sew jekk ngħix u sew jekk immut. Għax għalija l-ħajja hi Kristu u l-mewt hi rebħ. Jekk għandi nibqa' ħaj fil-ġisem, dan ifisser li għandi nagħti l-frott tax-xogħol tiegħi. X'naqbad nagħmel ma nafx. Ninsab nejħaltejn. Min-naħa l-waħda nixtieq nintemm u nkun ma' Kristu u jkun ħafna aħjar għalija. Min-naħa l-oħra jekk nibqa' ngħix fil-ġisem ikun ħafna aħjar għalikom. Minn dan jien żgur, għalhekk naf li se nibqa' hawn u nkun magħkom għall-ġid u l-għena tagħkom fil-fidi. Mela meta nerġa' niġi għandkom, ikolkom aktar biex tiftaħru bija fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Bħalma żiela tixxenna għan-nixjat tal-ilma, hekk tixxenna ruħi għalik, o Alla. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Meta niġi u nara wiċċ Alla. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj. Kont nimxi lejn it-tabernaklu tas-sebħ sad-dar ta' Alla, fostajta ta' ferħ u tarat il-ħajr qalb folla ferħana. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj.
Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi, jgħid il-mulej, u talmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Darba kien is-sibt. Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu. U huma għadu għajnejhom fih. Billi ra għajnejh kif il-mistednin bdew jażlu l-postijiet ta' quddiem fil-mejda, qalilhom din il-parabola. Wieħed meta jistiednek għall-festa tat-tieġ, tmurx toqgħod fil-post ta' quddiem li ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun stieden lilek u lilu jiġi fuqek u jgħidlek għati l-post lil dan u inti mbagħad brexa ta' mistħija fuqek ikollok tieħu l-post tal-aħħar. Għall-kuntrarju, meta tkun mistieden mur inxteħed fil-post tal-aħħar biex meta jiġi dak li stieden lilek u lilu jgħidlek ħabib, itla f'post aktar il-fuq u dan ikun taġieħ għalik quddiem dawk kollha li jkunu fil-mejda miegħek. Għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Jiena nammira nies bħal Padre Cantalamessa l-lum kardinal, mhux meta jipritka lill-Papa u fil-Vatikan, imma meta jipritka lil diversi denominazzjonijiet insara fil-knejjes tagħhom, qed jiġini f'moħħi anke kapuċċin ieħor Amerikan, illi l-istess jkun mistieden biex jipritka lil diversi komunitajiet protestanti. Propjament mhux tant lilu nammira, daqskemm lil dawk l-insara jisimgħu lil xi ħadd illi mhuwiex wieħed minnhom. Immaġinaw kieku minfloki bħalissa hawn xi Anglikan jew Evanġelista jipritka. Kemm ikun hawn telespettaturi illi jiskandalizzaw ruhom jew jaqilbu l-istazzjon. Probabbilment ħafna jibżgħu illi dawn ikunu jridu jaqilbuhom għal magħhom. San Pawl l-evanġelizzatur tal-ġnus u ta' pajjiżna illi kellu passjoni u imħabba kbira għal Kristu u għall-aħbar it-tajba, illum jgħidilna sew jekk fehma safja u sew jekk le, basta jixxandar Kristu. Imma aħna le, il-kriterju tagħna mhuwiex Kristu, imma min qiegħed jipritka u wiex wieħed minn tagħna jew le, u wiex kapaċi jew le, jekk ikunx liebes kif aħna mdorrin bih jew le. Donnu il-kriterju tagħna mhuwiex il-verità, mhuwiex il-Vanġelu, mhuwiex Kristu, ixandru minn ixandru. Tantu hekk illi ssib ħafna minna illi jitqarqu minn nies illi jikkwataw l-Iskrittura imma għax jikkwatawha b'ħafna retorika sabiħa, jew għax jikkwata xi ħadd minn tagħhom, jibbilgħu kull ma jgħidu, anke jekk fl-aħħar mill-aħħar ikun il-Vanġelu tal-mewt u tal-qerda u mhux il-Vanġelu tal-qawmien u tal-ħajja. Fil-fatt huwa dan illi jinkwieta lil San Pawl fl-ittra lil Galatin huwa jgħid imqar jekk aħna stess jew anġlu mis-sema iħabbrilkom evanġelju ieħor illi mhuwiex dak li ħabbernilkom aħna, ikun misħud. Dak li jgħod mhux min qed jgħidu u bliema skop qed jgħidu, imma jekk dak li qiegħed jgħid huwiex veru, huwiex l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu li xandru Pawlu u l-Apostli l-oħra.
Hija ħasra illi maħniex kapaċi narfu il-verità mill-gidba. Aħseb u ara minn nofs verità. Hija ħasra li min jaf lil Ġesu Kristu ma jxandrux għax isib ruħu intimidat jew għax iħossu mhux kapaċi jew saħansitra midneb. Id-dinja għandha bżonn tiskopri mill-ġdid il-fidi. Iżda kif jista' jkollna fidi jekk ma jkunx hemm min jippretka lil Ġesu Kristu? Tkun xi tkun l-intenzjoni, il-miżerja u d-djufija tagħna. Gwajja lina jekk ma nxandrux l-Evanġelju f'ħin f'waqtu u mhux. Jurres u t-talb tagħna lill-Alla wara li smajna il-kelma tiegħu nitolbu l-ewwel qabel kollox għall-Papa Franġisku u għal din il-mixja sinodali li għaddejjin fiha biha għall-rajja spiritwali tagħna għall-isqfijiet imċerda mad-dinja kollha biex huma l-koll jigwidaw lill-poplu kollu ta' Alla ħalli nisimgħu dak li l-Ispirtu qiegħed jgħid lill-Knejjes. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, speċjalment għal paċi fl-Ukranja, flimkien mar-Russja u f'dawk il-pajjiżi fejn hemm it-tensjonijiet u l-ġlied. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha illi għaddejjin minn mumenti ta' tbatija, speċjalment dawk li huma morda u qegħdin isegwu din l-qudiesa mid-djar tagħhom jew mir-residenzi tal-anzjani jew sptarijiet biex il-mulej Alla jagħtihom l-Ispirtu konsolatur u li jfejjaq għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull wieħed u waħda minna biex tagħtina l-grazzja li narfu s-sejħa li inti għamiltilna fil-magħmudija tagħna li nkunu dixxipli missjonarji. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nresqu l-intenzjonijiet li għandna fil-qalb tagħna. U nafdawhom il-koll fl-interċessjoni tal-Verġini Marija. Ngħidu flimkien, snim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej illi jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdin magħmul bniedem biex hu li twieled minn verġini bla ma naqqas iżda qaddes iġbubija ta' ommu
inaddafna meħtijitna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr u nfaħruk, imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġini illi nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tagħti lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħruk is-smewiet, mas-serafini u l-qawwiet tas-sema, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li tlaħal kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, katililna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazzom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha, illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom, infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu diben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħix u ssaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjinu ma' dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
Qarbilna mulej bis-sagramenti tas-sema, aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħrilsna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema kan fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna li ribħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misterju tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna li ribħ kollha speċjalment lil dawk illi l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misterju tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misterju tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misterju tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi.
missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema jkun fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Salve Regina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa, tamatana. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nittniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Missier, skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema kan fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbi. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina.
ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Kewba tal-evangelizzazzjoni. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int il-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-fidi tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija. Lilek Alla afdalek l-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi ta' Alla, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li jinqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li jinħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Omm, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.